Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil kien iltaqa' mal-aġent tal-BWSC ġew Mizzi biex wara li l-ħadd li għadda kienu żvelati dokumenti ġodda li kixfu l-involviment ta' Gorg Pullicino biex tal-BWSC ffrankaw 20 miljun ewro u ngħataw il-permess li jhaddmu powerstation taħdem bil-heavy fuel oil, issa sar magħruf li Simon Busuttil innifsu kien talab li jiltaqa' ma' ġew Mizzi. Dan fi żmien li fil-Partit Nazzjonalista kien diġà persuna influenti. Dawn id-dettalji jirriżultaw minn email li żvela il-kandidat tal-Partit Laburista Gorg Pullicino Orlando waqt laqgħa politika f'Għawdex. Dak iż-żmien Pullicino Orlando kien deputat nazzjonalista u fl-aħħar ġimgħat diġà qal li d-deċiżjoni kienet ittieħdet minn wara dar il-grupp parlamentari. Din l-email turi kif Simon Busuttil kien talab li jiltaqa' mal-aġent ta' din il-powerstation li biex inxtrat inbidlu r-regoli ambjentali kontra l-pariri tal-esperti tal-Ene Malta. Din l-email ħarġet l-għada li sar magħruf li Simon Busuttil gawda minn commission minn 5 miljun euro li gawdew minna il-kumpanija Shell, kumpanija li tinnegozja fiż-żejt. Ġew Mizzi huwa l-bniedem li f'Malta li l-BWSC ħadmilhom kollox u tax-xogħol li għamel biex din il-kumpanija rebħet il-kuntratt kien ħa 4 miljun euro commission. Fost oħrajn ġew Mizzi kien qal li l-BWSC għażlu lill-kumpanija ta' Zaren Vassallo biex taħdem fuq dan il-proġett wara li saba mill-Yellow Pages. Zaren Vassallo huwa benefattur kbir tal-Partit Nazzjonalista u sa riċenti kien involut f'kontroversji li involvu protagonist tal-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil, l-istess partit li Zaren Vassallo jimpalalu il-balal tal-flus.